Fl-aħħar sieghat it-tabib Frank Portelli għal ma' One News li dak li kien zvelat sissa dwar qoti ta' commissions fuq xiri taż-żejt mill-Enemalta huwa biss tip of the iceberg. L-erba' filgħodu l-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li iffaċċjat minn dikjerazzjonijiet bħal dawn minn persuna li jokkupa kariga għolja ħafna istituzzjonali fih dan il-Partit Nazzjonalista. Lorenz Gonzi għandu ħafna xi jwieġeb. Joseph Muscat qal li huwa wkoll jemmen li dak li ħareġ sissa fuq il-każ huwa biss tip of the iceberg. Jgħid li l-każ iġorr miegħu ħafna mistoqsijiet bħal jekk il-commissions hux qed jispiċċaw għand aktar persuni. Issa mistoqsijiet oħra, jekk dawn il-commissions qegħdin x'nix jinzammu fil-but tal-persuni li sissa jissemmew, jew inkella dawn il-persuni jew din il-persuna kienet xi tferrex dawn il-commissions banda oħra. Joseph Muscat jgħid li din hija biss mistoqsija waħda mill-ħafna dubi li jġorr miegħu il-każ. Qal li huwa jemmen li meta gvern ġdid se jdaħħal il-liġi tal-whistleblower li se tkun tapplika b'seħħ blura. Frank Portelli jkun wieħed minn dawk in-nies li jersu l-quddiem għaliex ikunu protetti bil-liġi biex jiġu identifikati każijiet ta' korruzzjoni.